Nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela Etimoloġija. Iż-żmien itir u ma jistenna lil ħadd. Bdejna Marzu u dan huwa l-24 episodju ta' dan il-programm. Dan huwa l-programm li matulu qed nesploraw il-ġrajja wara l-kelma biex naraw minn fejn telqet it-tifsira tagħha sakemm waslet għandna llum. Tkellimna dwar nomi, idjomi, espressjonijiet u saħansitra anke ismijiet ta' safar jew tabajjiet, lokalitajiet u widien. Illum se nitkellmu dwar żewġ idjomi li nużaw ta' spiss u li l-oriġini tagħhom se nsibuha fl-Arbi. Se nitilqu minn affarijiet sempliċi, minn osservazzjonijiet li għamlu missirijietna fil-ħajja tagħhom ta' kuljum u li minnhom ħolqu dawn l-idjomi li waslu għandna sal-lum il-ġurnata. Tlaqna minnu fih għall-ewwel idjoma. Tul il-programmi li għaddew kemm il-darba qiegħdna u enfasizzajna fuq il-fatt li l-lingwa hija tan-nies u tibqa' ħajja sakemm tibqa' tan-nies. Iltqajna ma' ħafna kliem, idjomi, espressjonijiet, ismijiet ta' postijiet u anke ta' tjur li żviluppawhom missirijietna mill-osservazzjoni, inkluż min-natura li kienu mdawra biha u li kienet parti importanti u integrali minn ħajjithom. Anke jekk skola ma kellhomx, missirijietna kienu intelligenti biżżejjed biex joħolqu vokabularju ibbażat fuq dak li huma kienu qed josservaw. L-intelligenza tagħhom tidher b'mod aktar partikolari fejn jitlu l-idjomi li huma żviluppaw u li waslu għandna llum anke jekk forsi tul il-mixja ta' żmien intilef is-sens oriġinali tagħhom. Imma dan huwa dak li qed jipprova jagħmel dan il-programm. Jimxi mal-kelma jew idjoma vjaġġ lura fi żmien u waqt li jispjega l-ġrajja warajha jasal għall-etimoloġija tagħha. Ftit tal-ġimgħat pereżempju tkellimna fuq il-kelma karat. Il-karat nużawh biex inkejlu oġġetti prezzjużi bħal ngħidu aħna l-purezza tad-depp. Rajna kif karat tirreferi għaż-żerrija tal-ħarruba. Peress li din iż-żerrija hija indaqs fil-pits, kienet tintuża għall-użin. Illum għandna kelma oħra, jew aħjar minn hekk idjoma li hija frott osservazzjoni ta' xi ħaġa sempliċi tal-ħajja ta' kuljum. Din l-idjoma hija għataż-żarda. Il-kelma żarda tfisser ħajta li tiżżarrat mid-drapp. Min jaf kemm il-darba nixtru xi qmies ġdida jew xi libsa sabiħa u nindunaw li għandha xi ħajta ħirġa minnha u tiġi bejħaltej jekk għandek xtaq tagħha jew tiġbidha biex komplix taxxaha. Fil-fatt din il-ħajta mżarda qiegħda mad-drapp jew inkella qiegħda il barra mid-drapp qisha trid tiddeċiedi tibqax mad-drapp jew le. Min hemm inħolqot l-idjoma għataż-żarda li għandha diversi tifsiriet. Iddeċida xi ħaġa li dwarha kien ilu jtella jew iniżżel, neħħa xkiel jew id-diffikultà jew għamilha ċara ma' xi ħadd bħal meta ngħidu naqtawha darba l dejjem. Il-kelma żarda jew żarrat għandhom l-istess erq u fl-Arbi insibu żarada li tfisser tallaq lil xi ħadd b'ħabel. Jidher li hemm konnessjoni figurattiva bikrija bejn it-talliq b'ħabel u l-qtuħ tat-tiżrid ta' ħajta. Jista' jkun li fil-mentalità antika meta l-forka kienet komuni, it-talliq kien jiddeċiedi darba l dejjem is-soluzzjoni ta' imġiba li ma kinitx mixtieqa. Dwar l-etimoloġija ta' din l-idjoma se nkunu qed niltaqgħu mal-Professur Charles Briffa u se nħalluh jispjegalna aktar. Żarda ħalli nagħti tifsira ħafifa. Żarda hija meta inti jkollok xi sufa hekk li ħarġet hekk u baqgħet imdendla. All right? Aw, isek inti meta tara hekk tgħid imma di pulita jew le. Aqtaħħa, tgħid iż-żarda, tgħid dik il-ħajta żejda. All right? Issa għamilta pulita ara ħadd deċiżjoni. Tara, allura hawnhekk għandek dak il-ħsieb minn xi ħaġa prattika, waslu x'imbagħad hawnhekk jidħol il-ħsieb metaforiku li huwa rik ħafna fl-idjomi Maltin, il-ħsieb figurattiv metaforiku sewwa u għaddiet għal ħajja komuni. Ftemna? Allura, pereżempju meta rridu niddeċiedu jiena u inti fuq xi ħaġa,
imma nkunu bejn ħaltejn, bejn ħaltejn, istra, ukoll idioma, nkunu bejn ħaltejn ma nafux se naqbdu nagħmlu. U fl-aħħar, ara naqtaw iż-żarda nagħmlu hekk, blub, iddeċidejna u nibqgħu mixjin. Ftemna, ara xi ħsieb kif jinġar minn osservazzjoni komuni, prattika tal-ħajja ta' kuljum għal xi ħaġa prattika. U bihom kienu imexxu ħajjithom. Ara xi prinċipji kellhom l-idjomi, il-qwiel, dawn il-ġrajiet li qegħdin nitkellmu huma mimlijin prinċipji validi għal żmienhom u llum naturalment aħna nadattawhom skont iż-żminijiet tagħna. Għax ma nistgħux nibqgħu naħsbu kif kienu jaħsbu 200-300 sena ilu, imma li napplikawhom għallum nistgħu. Għaliex it-tifsir jinbidel. Fl-ewwel parti ta' dan il-programm u anke fi programmi oħra għamilna ħafna referenza għall-elementar bi fil-Malti. Ma jistax ikonna programm dwar l-etimoloġija u ma nagħmlux referenza għall-arbi. L-arbi jibqa' il-qafas tal-lingwa tagħna. Innutaw l-aktar affarijiet bażiċi bħal dawk tan-natura, ix-xemx, ir-rieħ, il-ħamrija, is-siġar u elf ħaġa oħra. Kollox ġej mill-arbi. Anke jekk il-Malti ilu snin twal li nqata mill-arbi tul il-programmi li għaddew, iltqajna ma' ħafna idjomi li l-eruq tagħhom, l-oriġini tagħhom, jew aħjar l-etimoloġija tagħhom insibuha fl-arbi. Dawn l-idjomi għaddew minn ġenerazzjoni għall-oħra tul dawn il-mijiet ta' snin sakemm waslu għandna. Illum forsi nsejna t-tifsira oriġinali, forsi tin inbidlet ukoll, imma huma idjomi li għadhom iservuna tajjeb sal-lum il-ġurnata. L-idjoma li se nitkellmu dwar llum hija teletlu oqla. Nużawha ta' spiss. Immaġina xi ħadd jiġi jgħidlek xi aħbar ħażina li ma tkunx qiegħed tistenna u titlalek oqla fiq griżmejk, jiġifieri ma tkunx tista' tlissen kelma. Jew inkella tkun qed tagħmel xi ħaġa l-affarijiet tiegħek u xi ħadd jaħsdek u titlalek oqla fi griżmejk, teħel, tifriża u ma tkunx tista' titkellem. Imma din l-oqla x'inhi? Għandha x'taqsam mal-għaqal? Xejn minn dan. Oqla għada tintuża fl-arbi llum u ma tfisser xejn għajr oqda jew inkella ingrob fl-injam. Int oqda għaliex tagħmilha? Mhux biex iżżomm xi ħaġa soda? Jekk f'pajp ikollok oqda, x'se jiġri? Mhux iżomm li l-ma joħroġ? L-istess ħaġa jiġri meta titlalek oqda fi griżmejk, jew aħjar oqla fi griżmejk. Iżżommlok il-kliem u ma tkunx tista' titkellem. Mela għal darb'oħra għandna kelma li ġejja direttament mill-arbi. Missirietna x'aktarx li kienu jafu t-tifsira oriġinali tagħha, anke meta nħolqod din l-idjoma, minn xi ħaġa sempliċi, xi ħaġa komuni fil-ħajja ta' kuljum, oqda ħarġu b'dan l-aspett figurattiv. Anke jekk għaddiet minn ġenerazzjoni għall-oħra sakemm waslet għandna, it-tifsira oriġinali ta' oqla ntesiet. Jekk ninżlu issa fit-toroq u nistaqsu n-nies xi tfisser oqla, żgur li ħadd mhu se jsemmilek loqidi. Sammejna biss din it-tifsira ġdida ta' oqla, jiġifieri dak il-mument meta l-kliem bħal donnu jeħel u ma tkunx taf se taqbad tgħid. Dwar dan se jispjegalna ħafna aħjar il-Professur Martin Zammit. Oqla nużawha biss f'din l-espressjoni telat li oqla dak il-ħin tant ħasadni bliqalli, tant inkwetatni bliqaltli li ma stajx nitkellem telat li oqla. Oqla sempliċement tfisser bħal oqda. Oqda. Isu għandek anka ingrob fl-injam. Oqla, hija kollu kliem arbi dan blajn ovvjament, l-er huwa għajn. Il-q, il-q, u l-l. Oqla, telat li oqda. Telat li ngrob, ma stajċ. Tifhem. Li fl-arbi għadu jinftijem fil-tifsir oriġinali. Aħna lina di l-oqla għal-kemm ma nafux x'inhi, ma xi ħaġa li isa iżommok tfixklek milli tagħmel xi ħaġa oħra. Tifhem.
B'dik l-informazzjoni mill-Professur Martin Zammit niġu fit-tmiem programm ieħor mis-sensiela Etimoloġija. Għal darb'oħra ħarisna lejn l-element qarbi fil-Malti u kif kelma, jew f'dan il-każ idjoma, żviluppat ma' żmien sakemm waslet għandna, anke jekk forsi llum tlifna t-tifsira oriġinali. Għalhekk qed jinżel tajjeb magħkom dan il-programm, għax flimkien qed nagħmlu dan il-vjaġġ fil-ġraja wara l-kelma u qed ikomplejna napprezzaw kemm isa biħa il-lingwa u kemm tibqa' ħajja sakemm tibqa' tan-nies. Jien nerġa' nkun magħkom bħallum ġimgħa għal episodju ieħor ta' Etimoloġija. Sa dakinhar, saħħit. Tasbu